Facebook really tough flower for yarn. Spagna kien hemm raġel għaddik bl-isem ta' Flar Florian. Dak iż-żmien it-talim dwar Ġesu kien għadu ma wasal fuq il-montanja ta' Kanta Briva. Florian kien jibgħu nara għalhekk għażel li jkun reliġjuż. Florian ħalla lin-nies u beda triqtu. Darba wasal fil-raħal żgħar tal-ġewwa u tar-raħħala dawn ma kienu jafu dwar Ġesu li ġie fasna biex isalvana. Florian ħaseb li seta' jgħallimhom fuq it-twelid ta' Ġesu. Florian sab kmajra fejn seta' jorqod u jgħix. Beda jiġbor skop u naqqas fi gubri ta' ħejjem żgħar. L-ewwel xibija kienet ta' ħanżir u wara għamel fabra u nagħta. It-tfal kienu jitolbu feh biex jaraw u kien jagħtihom minnha. Daqqa waħda ġiet l-idea li qalet it-tfal dwar l-annimali tal-miliet. La dakollu kif kien indawar bit-tfal, irteġita li jinqos mara ħelwa. Kien hemm dibra nistaqsitu min dik il-mara u jġeb tifal Marija. Marija kienet l-għarusa ta' Ġuseppi u kellha tal-kollox bil-Kumja u Bethlehem. Napoleon beda jirrakkontara l-istorja tal-miliet. L-għada Napoleon beda jonqod baqra u għalilhom flimkien mal-mara kienu saħħu lil Ġesu bil-nies tagħhom. Għamel ġemel u wara beda jaħdem tliet jiġri libsin wejjeġ bih u għalilhom kif il-maġi ġew mill-mod għax kienu segwew il-kewkba. Mażmin nistgħu wkoll ix-xbigħat tal-lajja ta' Marija ta' San Ġusepp u ta' Ġesu Bambej. Għadda żmien u baqa' jaħdem ħafna fil-tħmir baqar u ġnuna. Madwar slajtar ħafna figuriji ta' Marija Ġuseppi tar-Rajja tal-Anġelu kif ukoll tal-Malti. L-avvent u f-Fokolan ħadem bosta qerejx, żgħir bil-sport u l-jom. Fihom qasam il-fasturi. Dawn it-tresek jiżgħar beda jġibhom mal-frigu tas-siġġa fil-baxx fil-kultat sa dajrazzjon. Dan Frankolan nixxielu jisib ħabib kbir ta' tfal u biddel il-ħlub ta' ħafna min-nies ta' dak ir-raħal fil-montanja. U wara nixxielu jaħdem it-talent sabiħ li kellu u xara tajba waslet dan in-nies.
Dak insara sew fil-lejl tal-miliet, fid-dar kulħadd rieqeb fil-ħemda u skiet, ma ġenb il-xumnija se titpoġġew biex li sabna kew sarqinin jistennew. It-tfal kienu għandhom ġassadda fil-kwiet jħolmu bil-ħelu tal-nies u l-omm u l-missier wara jom jattu ġassadda fil-daħlu għalejn kemm strieħ. Poġġiġa b'dawla fid-dien, tfaċċew l-lom fis-sema joqomsu ħfief ħfief, bis-slitta wara resqin twin trieb. U hemm fuq is-slitta bil-biss tal-melus kien hemm raġel oħxan ferriħi u bustus. L-ċwib da dajxu għanna ħajja f-turizom, fil-waqt li bil-ħagġar sejħilhom biex imhom. Hej Roger Tonetta, buffur u papetta. Hej Berqa Peprina ħejġi fasajetta. Eqsu u bil-ħebbaz veru l-ħinġar. Fadal inġuru unġuru sal-djar. Tarrifu li tajjar wejaq nixfin. Ek tajsan ta' klows bitrifti u bizlin. Fuq bjum t-nizel dil-lejla speċjali. Bil-slitta daqs-dinja mimlija regali. Waqt li fl-irqat kienu xaxin tħazzar, nistaw passeġ kif niftik id-dar. U għal-kem sedda Klaus fil-medja spettija, nizel bitħeffa minn nofs iċ-ċumnija. Hemmhekk f'nofs il-kamra fil-lejl tal-mijiet, bil-bisu ħamrani u mimli bil-ġmied. Dlon farfar ftit ħajdu u r-ranġa mit-ċali, mbagħad fetaħ l-iskola mimlija rigali. Għajnieh tistajlu fidla żewġ kurbiet. Imliżu ġirasam ħaddejh żewġ ħawħiet. U fommu jitbissem b'xuftejn roża u kbar. Min għal boffi folotta u bojot tiegħek. Barnuża ġirasa bħal isa għandina, tixxenga tiċċaqlaq mad-dar f'umlina. U jekk jirnexxilek fit-tars fl-għajnejn, żgur tħoss kemm hu tħuli u tinġibed l-onkli. Waqt li jaħdem dik id-dar kbieta kien jitħaġġa qalbu b'ċerta segreta. Jiddenda li jkanta b'wiċċu daħħan kien jidherlu l-aktar bniedem ferħan. U wara li mela il-kalzetti fl-iskiet bħal kemm ġab ġugarelli u ħafna fl-ewwel u mesri temmilu u d-derek balladija fil-waqt li fuq spran minn ġewwa ċummija. U għam jistennew fuq il-bejt sab li triq. Ġes littel b'man rikeb u tar donnu rik. Instama xirriħ jintani dik il-klim. Il-klim it-tajja l-bħadja muslim!
Cristiana. Feliz Navidad. Il-miliet it-tajjeb, buona festa. Flores Fest. Happy New Year. Feliz festa. Din l-istoria taħħanda fi-skola sekondarja fi żmien il-miliet. Imħasra bil-Manchester United. Manchester United daqskan xi tgħid fuqhom. Konna din nitkellmu fuq il-miliet, fadallu biex ġimgħatejn oħra biex jasal. U l-ġimgħa d-dieħla nibdew il-vaganzi. Neħilsu ftit minn dan il-ħabs u nserħu ftit idejna. Jien inħoss neqlajt idejja bil-homework copies u extra work. Mhux tortija, dejjem taqbes parla fil-nofs. Kieku kellna nkejlulek il-siret, rigo normali ma servix, imma jkollna nġibu meter ruler bħalma tal-biss. Xil trid tagħmel? Trid nixbaħ lill-ommi. Dik ma ta' tibda tlabla ma tieqaf qatt. Missieri jgħidilha li kieku taqla mal-sen tal-kull kelma li tajt, kieku sissilna li sirna miljonarji. Ara Peter! Dak għadu lanqas qal. Peter! X'intajja? Ma sittuni trux. Kemm tidra jien dal-għodu? Dal-għodu rqat fl-4 ta' fil-għodu, wara l-estate il-homework komplejt dik il-logħba tal-PlayStation li qabel ma l-estate il-levels kollha ma waqafx. X'ilfejt il-PlayStation kienu diġà saru l-4 ta' fil-għodu. L-4 ta' fil-għodu, dak il-ħin tant kont wieqed fil-fond li naqas li kieku tefaw li barmi l-ilma ma kont inqum. Il-miliet qorob ġmielu u bħala l-għallima tagħkom ma xtaqx li dan il-miliet jgħaddi mingħajr ma nagħmlu xi attività speċjali. Peter, Peter! Ħallih miss dak dan tal-4 ta' filgħodu jilgħab bil-PlayStation, mhux karità li tqajmu. Kif kont qed ngħidilkom xtaqt li nagħmlu xi ħaġa mhux tas-soltu. Kif tafu l-miliet jiġi fuq kulħadd, iżda mhux kulħadd jista' jiċċelebra bl-istess mod. Għaw ħafna nies li imsiken lanqas biss jafu li wasal il-miliet, nies li huma f'pajjiżi bħall-Afrika, nies li huma borda b'mart li ma jitfejjax, nies li m'għandhomx xogħol u m'għandhomx fejn joqogħdu. Dawn in-nies tfal irridu ngħinuhom. Imma aħna x'nistgħu nagħmlu miss? Aħna maħniex sejrin fl-Afrika biex ngħinu l-tfal foqra. Jew fil-ħabsijiet. Le, ħbieb, inkom għadkom żgħar biex ċalmu ċertu affarijiet, wara kollox għadkom studenti tal-iskola sekondarja. Imma jiena ħsibt mod kif nistgħu ngħinu għall-inqas ngħinu grupp ta' nies li huma anqas ixxortjati minnha. Għal min ittejt miss. Lil min nistgħu ngħinu? Sitt biex dan il-miliet naħsbu b'mod speċjali l-tfal tal-istitut. Intkom għandkom il-grazzja li tgħixu flimkien mal-ġenituri tagħkom li jħobbukom u jagħmlu minn kull xorta ta' sagrifiċċju għalikom. Iżda tfal imsiken li jew m'għandhomx ġenituri, jew l-ġenituri abbandunawhom meta kienu għadhom żgħar. Dawk sewwa ma jsibux lill-ommhom il-ħin kollu ma saqajhom tredden u teqret. Jew għattalhom jagħmlu xejn. Ħbieb, skużawni tal-li ser ngħidilkom, imma qegħdin titkellmu ta' bolok. Il-ġenituri huma teżur, u nħeġġixkom tkunu tafu b'dan qabel ma titilfuhom. Insomma, kont qed ngħidilkom li hawn kif Malta għandna dawn l-istituti li jilqgħu l-itfal orfni u ħsieb biex dan il-miliet naħsbu ftit fihom. Imma ser noqogħdu nagħmlu? Tgħidlix li se noqogħdu nkantaw lil-niet tal-miliet? Tgħid kemm jinstunata. U
li toqgħodu titkellmu tilagħbu ftit magħhom u staqtu kolli magħna ngħidulhom xi rigali biex intuhomlhom. Iwa miss, jien għandi karozza bir-remote control li m'għadix taħdem għax kont poġġejta fl-akwarjum biex nara timxix taħt l-ilma, inġib lila. U jien għandi ġins li tqatta' minn żewġ postijiet inġib lilu. Le ħbieb mhux hekk, meta tagħti karità m'għandekx tagħti dak li hu żejjed, il-karità tkun ħejġa mill-qalb. Nixtieq li kull wieħed minnkom iġemma ftit tal-flus biex bihom nixtru xi ħaġa għal dawn it-tfal, xi ħaġa li għandha x'taqsam mal-miliet. Imma x'naqbdu nixtrulhom? Iva, nixxulhom bambin. Dak il-ħanut li hemm fil-pjazza żgħix kemm għandu bambin jisbieħ u mhumiex għolin ħafna. Iva, għandu jieħed il-ġmil tiegħu u jiswa biss 10 euro. Toġobni l-idea? Ara, diġà spiċċat il-lezzjoni, tfal, ser nħallikom, nittama li taħsbu ftit fuq dak li qedtilkom. X'taħsbu ħbieb? Jien nixtieq ngħid, iżda flus m'għandix u lanqas ser ikolli. Missieri għandu xahar ma jagħtini pocket money għax il-ġimgħa l-għaddiet kont qed nilgħab fl-entrata. Ftaħt il-bieb u provajt indar il-ballun bħal Messi. Iżda l-ballun flok ħareġ mill-bieb fuq il-ħġieġa tal-antiporta. Missieri rrid jaqla li rasi. Intilek bla ras minn daqshekk? Aħjar bla ras mill-ras kbira bħalek, jisa qara ħamra. X'inhi? Erġa' għidha din jekk int kapaċi. Qara ħamra. Iva ħallikom il-ġlied issa. Krista, x'taħseb dwar li qalet in-nies? Jien nixtieq ngħid iżda bħalissa ftit diffiċli nġib il-flus, missieri bħalissa m'għandux xogħol u ma tantx jista' jagħtini flus. U hemm Peter, inta lik money no problem. U tgħid min ixtenna ħli flus hekk, kemm sibtuni baħnan? Qed tarux! Hemm għandek eżatt kemm għandna bżonn biex nixxu l-bambin. Nista' mmorru l-istess wara l-iskola. Mela x'nagħmel? Bier nixtri ġożi ġdida tal-PlayStation, għax saħareġ mudell ġdid. Imma joystick mhix xi ħaġa urġenti, tista' tixtriha fil-vakanzi tal-miliet bil-flus li tkun lajt. Wara kollox għandek il-joystick l-oħra li wkoll għadha tajba. Isma' flus tiegħi nagħmel bihom li rrid. Jekk tridu teħlu l-flus u tixtru komplina u tridu, iżda li tisunix. Isma', aħna ser nibqgħu ġewwiew, ejja noħorġu għal break. Ġib il-ballun filet. Ma kienx ma nwelux dak tal-klassi l-oħra, dak meta konna fil-primarja inqabad jisraq darbtejn. Issa x'ser nagħmel kif ser ixirġa xi kien ġdida. Aħna ma nifhom Peter. Qed tira Peter. Le ma stajtx insibha, imma għadha fl-ewwel lezzjoni jerġa' jmissna magħha u mmur ngħidilha dak il-kien. L-għadu fil-klassi kien hemm ħafna tensjoni mhux tas-soltu. It-tfal kienu jaġru imħasbin. Ħbieb, għala x'stajt? Hemm x'għandek dik il-kaxxa? Ejja waraw. X'jidrilkom ħbieb? Dak bambin bħal jaltina nixtru l-miss. Eżatt, il-bira kif wasalt id-dan serta kien hemm it-tiju Patrick li konti li xorma naraw. Meta rani tani 10 euro li minħabba fil-birthday xi ġimagħtejn ilu u kien imsiefer kien għadu ma tani xejn bħala rigal li l-miss diġà rejtula x'en tgħid l-iskola ntajt magħha. Sara, int ħarissa għalejn il-bambin. Le, ngħidlek il-verità tant tkun maġla biex nixtri u lanqas biex ftaħt il-kaxxa fil-ħanut, għaliex qed tistaqsini. Għax dan il-bambin għandu jisu ħarsa hekk, qasna f'xfatta. U ħallini minnek Trevor. Veru Sara, ħares lejh sewwa. Għandu wiċċu veru mhux tas-soltu, jidher jisu bil-geddum. Forsi jridek biddillu l-ħarqa Sara. Veru ta' għandkom raġun. Dak il-bambin li rej fil-vetrina tix kemm kellu ħarstu tiġdek. Bid-bissima, dan li tani mhux l-istess. Wara l-iskola mor niblu jkolli jagħtini wieħed sura ta' nies. U ħallik Sara, take it easy, wara kollox dan il-bambin mhux ser iżommu int.
Mux xorta la serentuħ li tfal tal-istitut. Leħej, dal-bambin ħallastu bi flusi ta' flusi bambin sura rrit. Ġeja miss. Good morning. Good morning, miss. Din hija ħaġa serja. Għal ċaħat jaf minn sata kien? Aħna fil-break nilobu fil-ground konna miss. Il-break kollu kontu fl-imkien? Mux eżatt f'ħin millom jina u Sara, morna nixtru mit-tuck shop. Vera, miss, għax imbagġew jiklu jixorbu ħdejna. Naf minn kien miss, żgur li Manuel ta' klassi ta' ħdejna. Dak, fil-primarja inqamat jisraq darbtejn. U kien jaf li l-bira Peter ġab 10 euro, għax qabel daħal l-iskola ġi jitkellem magħna. Iva veru, għax jiena fil-għaxija rajtu ħieles kaxxa tal-istikers futbol fidu. Milli jidher din naqdu xi tarf. Ara Marija, mor fil-klassi ta' maġemna u jitlob lit-teacher biex jibat lil Manuel hawn. Ejdlu li jien nixtieq inkellmu. Manuel int fil-break ta' nofsinhar. Fejn kont? Kont fil-klassi tagħna għax is-ser tagħna qal biex nibqa' ġewwa għax qatt nimpaċfax fil-lezzjoni. Taf sar minna l-10 euro ta' Peter? Le, miss. Ma taf sar minna l-10 euro Manuel, mela l-kaxxa stickers il-biraħ fil-għaxija biex trajta. Xi stickers huma? Tu stikdeb Manuel, rajtek jiena stess dik il-kaxxa stickers. Jaħallin! Instraqt l-flus! Jien ma sar xejn, dik il-kaxxa silta ħanut dak jien b'xejn. Iva b'xejn, u minn minn d-sidin tal-bienet qed jagħtu affarijiet b'xejn. Ili qaswan sent ma jifrankali, nasib raggustus u kaxxa b'xejn. Manuel, taħseb li jien nistaqat tinniżilha li sit il-ħanut tak-kaxxa b'xejn? Missek tistħil, tu affarijiet li mhumiex tiegħek u din mhix l-ewwel darba li għamilta. Ma jien ma sar xejn, mhux jien ħadthom l-10 euro. Iskot, ser tkompli bil-wiċċ tost kollu. Tiċħat l-akkużi li huma daqshekk ċari kontri. Pjuttost ħares madwarek u eżempju minn tfal oħrajn daqshekk. Sara jela. Manuel, ħares lejn din it-tifla bil-maqlub tiegħek. Mhux tal-li ma sejqitx imma ħarġet 10 euro minn buta u xtrat bambina tfal tal-istitut. Veru Sara? Veru Sara? Le, miss. Le x'jiġifieri le? L-10 euro jinsraqtom u l-istorja li l-flus ta' bambin ta' Jomitzi u Patrick ivvintajta. Ma stax nissapporti nara dak l-egoista Peter jiberbaq flusu biex jixtri joystick ġdida. Ma stax nissapporti nara juża flusu b'daqshekk egoizmu meta satal faċilment jużhom biex ifferraħ lill-oħrajn. Waħdek kont meta sraqt il-flus? Iva, waħdi kont. Mhux veru miss, jien kont magħha. Intu kull Krista, jien kont minn għalija li intkom daktar żewġ titfal bil-aqal tal-klassi. Meta Sara qalt li bl-idea jien qbilt magħha u għattilha li senejna. Fil-fatt wara li Sara marret tisraq l-10 euro, jien mort nixtri mingħand it-tuck shop. U mbagħad rġajna tlaqna ta' parsi morna t-tuck shop flimkien. U għalli xissa, kxiftu l-pjan tagħkom. Għax ma ħflax nista' forsi li ħelti fil-innoċenti, Manuel ma għamel xejn. Ettara miss! Manuel, skużani, tista' tmur lura fil-klassi tiegħek u għal darb'oħra skużani li waħħalt fik. Sara u Krista. Iva, miss. Nifirħilkom. Tifirħilna, xi ġifieri? Iva, nifirħilkom. L-azzjoni li għamiltu hija azzjoni ħażina fiha nnifisha għax hija sepp. U ħaġa li tista' qatt issir biskop tajjeb, lanqas biskop li tagħti l-karità, imma nifirħilkom ukoll taħsib nobli tagħkom. Anki jiena stess ma niflakx nissapporti nara nies bħal dawn li jkollhom daqshekk flus u qatt ma jaħsbu f'min qed ibati, inħoss niddisġustat nara nies bħal dawn. Skużana, miss. U nifirħilkom ukoll li kontu kapaċi tgħidu l-verità biex ma tħallux bdiedem innoċenti jbati. Skużana, miss, illum stess war l-iskola mmur nagħti l-bambin lura l-sit il-ħanut u nagħti lura l-10 euro lil Peter. Le, Sara, tagħmilx hekk, dak il-bambin nagħtuh lit-tfal tal-istitut u nkun ħallastu jien u l-joystick ma nixtrihiex. Tieħu li ftit ħanżommu f'idejja.
m'għadux bħarsa tinniket, il-bambini qed jitbissem. Klassi tagħna tixtieq tawgura l-isbaħ xewqat tal-festi tal-miliet u s-sena mimlija barka mis-sema.